L-iskandlu tas-Sindku Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar Graziella Gallia li ma ddikjaratx il-konflitt ta' interess tagħha idur ma' kuntratt temporanju għal ġbir tal-iskar domestiku. Fil-laqgħa tal-ħamis 29 Ottubru tas-sena 2009 il-Kunsill intalab japprova dan il-kuntratt li tziju tas-Sindku Graziella Gallia li ma mxietx skont l-ispirtu tal-liġi. Skont artiklu 19 tal-kapitlu 363 tal-Liġijiet ta' Malta, is-Sindku Graziella Gallia kienet obbligata tiddikjara kwalunkwe interess meta t-tender għal ġbir tal-iskart kienet jiġi approvat. F'dan il-każ hija kienet mitluba tiddikjara lis sit tal-kumpanija Velġo li spiċċat rebħet il-kuntratt tal-ġbir tal-iskart b'mod temporanju kien jiġi tzjuha kanvaser kbir ta' missiera l-eks Ministru Censu Gallia. Il-liġi tagħmilha ċara li s-Sindku mhux biss kellha tiddikjara l-konflitt ta' interess iżda saħansitra l-seta tivvota u wisq anqas tippresjedi jew tieħu sehem fid-diskussjoni. Xi ħaġa li ma ġratx kif jindikaw l-istess minuti tal-Kunsill illi ġew approvati. Meta kienet tieħu sehem fil-programm Realtà Fuq One, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Burċolivier ma kienx jaf iwieġeb dwar dan il-każ. Ġiżvelat każ illi din tat il-kuntratt tat-tindif ta' San Pawl il-Baħar lil CUA. U meta ħadet din id-deċiżjoni, la ddikjarat konflitt ta' interess, la ħarġet barra mill-laqa, għadet hemmhekk il-laqa, imbuttat il-qudiem l-offerta ta' CUA u votat favorija. Ejdi dak hux nepotiżmu jew le, Pawl? Dak huwa qed irid jarah. Rajt, okej. Qed tara? Dak ma nsemmux. Dak ma nsemmux, xew. Ejja nsemmu kollox biex inkunu kredibbli ta'. B'dan il-kuntratt ta' kważi 15,000 euro fix-xahar it-tziju ta' Graziella Gallia tiġi rċieva mal-400,000 euro fi ħlasijiet. Il-kuntratt kellu jkun wieħed temporanju iżda minn Ottubru 2009 lil hawn dan qatt ma reġa' ġie diskuss.